Emanuel Kuxkiri jsellem lis-semija kollha ta' One Radio. Nilqakom għall-programm tal-lum wara nofsinhar Linja Diretta. Fis-sija li ġejja se nitkellmu dwar il-monument ta' quddiem il-qorti. Il-parkeġġ ta' Mater Dei. Il-kantin tal-Isptar Monte Carmeli. L-anzjani tagħna fid-djar tal-anzjani. Is-simpatiku Censu Moran. Il-povri Zwimel. Messaġġ illum wara nofsinhar pubblikament ċar lil ħabib kbir tiegħi Clint Bajjada. Is-surveys, il-housing, nistaqsu l wara nofsinhar ukoll il-moħħ wara l-gidba Igrand huwa l-istess moħħ wara l-qtil ta' dik li delija sejħela biċċa blogger. Dettalji dal-waqt. Ngħidilkom ukoll fejn se nkun il-lejla nhar it-tlieta u bħallum ġimgħa. Bħallum ġimgħa ma nkunx hawn żgur. Nwedkom ukoll li din il-mużika sabiħa li tiftaħ il-programm se tkun il-mużika li nagħlqu l-programm biha illum bla interruzzjonijiet però. Insellimlek Aziz Missieri. Xtaqt fil-bidu tal-programm nagħti l-kondoljanzi personali tiegħi lill-familjari kollha tas-Sur Carmelo De Battista, ħafna minnkom ma jafux għal min qed nitkellem meta ngħid sempliċement Carmelo De Battista, qed nagħmel referenza għal ex deputat laburista Awċi, preċiżament Carmelo De Battista magħruf f'Għawdex bħala is-Snejter, dilli li kien fil-Parlament mhux biss kandidat. Nieħu l-opportunità sabiex nagħti l-kondoljanzi personali tiegħi lill-familjari kollha tiegħu għaliex proprju fil-ġranet li għaddew ħallina kienet persuna mill-aktar simpatika jekk għandi memorja tajba naf li kien joqgħod ix-Xewkija jekk niftakar tajjeb għax jidhirli li wkoll milux mort narah u nieħu l-opportunità sabiex ovvjament f'isem il-Partit Laburista nirringrazzjawh tas-servizz kbir li ta' lill-Partit Laburista fi żminijiet mhux daqstant faċli għal Partit Laburista fil-Gżira Awċija. Illum ovvjament iż-żminijiet f'Għawdex huma ħafna aħjar milli kienu fil-passat, però f'dawk iż-żminijiet ta' Carmelo De Battista Snejter u l-Bede u l-Fratell u Lino De Bono ma kinux żminijiet daqstant faċli. Mill-ġdid kondoljanzi lill-familjari kollha tas-Sur De Battista. Xtaqt ukoll nagħti l-kondoljanzi personali tiegħi lill-familjari kollha tas-Sur Emanuel Sammut minn Raħal Ġdid. Fil-fatt huwa waħda mill-ikbar ħbib tiegħi, Sinjura Mary Dimek mill-Furjana, is-Sinjura tas-Sur Tommy Dimek li huwa ħabib kbir tiegħi ħafna, qed nitkellmu fuq is-Sinjuri mill-Furjana.
Emanuel Samut kien ħumeri dimek ħallina fil-jiem li għaddew, xtaqt nieħu l-opportunità sabiex nagħti l-kondoljanzi lill-familjari kollha tiegħu, speċjalment lill-oħtu Mary. Ngħidilkom li skont kif informat kien soldat kbir tal-azzar tal-Partit Laburista kif wara kollox hija Mary u kien ukoll semmieħ regolarissimu tal-programm tiegħi. Nieħu gost inkun naf li ma kienx jitlef programm wieħed hekk qalli xi ħadd li fil-fatt huwa l-kunjatu tiegħu Emanuel Stephen Abela. Qalli ma kienx jitlef programm wieħed tiegħek. Mill-ġdid kondoljanzi lill-familjari kollha tas-sur Emanuel Samut. Xtaqt ukoll insellem lill-ħabib tiegħi li bħalissa naf li qed jismani żgur mill-lokalità ta' Raħal Ġdid, is-simpatiku Mario Camilleri. Grazzi Mario tal-attenzjoni tiegħek għall-programm tiegħi, tislijiet lill-familjari kollha tiegħek u grazzi li l-aħħar darba ilqajtni wkoll fir-residenza tiegħek. Ħafna minnkom matul il-ġimgħat u x-xhur li għaddew kienu rrabjati għaliex kienu qegħdin jassistu għal sfreġu, dik hija l-kelma preċiża, sfreġu ta' monument nazzjonali. Il-monument tal-assedju l-kbir, eżatt quddiem il-qorti. Fej diversi persuni ġewwa pajjiżna ħassew li għandhom jinsew it-tifsira veru ta' dak il-monument, ma interessomx li jagħmlu sfreġu minn dak il-monument u tafu biżżejjed insomma x'għamlu f'ħoġor dak il-monument. Ħafna minnkom kienu rrabjati li isa ma teħdiċ azzjoni għal dak li kien għaddej. Għandkom raġun, bħalkom jien kont xi ftit urtat. Però kif dejjem ngħidilkom waqt dawn il-programmi, fil-ħajja privata tiegħek u anke fil-ħajja pubblika tiegħek u anke fid-deċiżjonijiet illi trid tieħu, dejjem għandek qabel tieħu deċiżjoni mhux biss taħsibha darba darbtejn, mhux biss taħseb sew, imma fuq kollox meta tiġi biex tieħu deċiżjoni, id-deċiżjoni toħodha mhux fuq xtajt qalbek imma x'jgħid moħħok. Sfortunatament ħafna nies jieħdu d-deċiżjonijiet skont ma tiddettalhom qalbhom. U ħafna drabi min jiddeċidi hekk jispiċċa dritt fil-ħajt. Id-deċiżjonijiet qabel taħodhom kwalunkwe deċiżjoni trid taħsebha sew qabel tieħu d-deċiżjoni. U la darba ddeċidejt li tiddeċidi, trid tieħu d-deċiżjoni billi tħaddem moħħok u mhux tieħu id-deċiżjoni skont ir-rabja tal-mument jew x'tiddettalek qalbek. Kieku kellna mexxejja tal-Partit Laburista fil-Gvern illi ma kienux nies għaqlin, ma kienux nies intelligenti, ma jeħdux id-deċiżjonijiet billi jħadmu moħħhom u mhux jimxu bl-emozzjoni, bil-passjoni, kieku probabbilment dak il-monument ilu ikklerjat żmien. Imma għax għandna mexxejja serji, għax jaħsbu b'moħħhom, għax finalment iż-żmien dejjem itihom raġun, għax ħadmu moħħhom, dak il-monument għadu kif inhu. Forsi ħafna minnkom tgħiduli imma mhux sew, veru mhux sew. Però finalment hemm nies fil-ħajja u tifhmu s-sanajt intom issa, illi kultant żmien jaħsbu li għandhom jippreparaw dik li jgħidula nażba politika. Anka fil-ħajja privata, ikun hemm min jippruva jipprepara lek nażba fuq il-post tax-xogħol, id-dar, f'relazzjoni.
Imma hemm ukoll in-nasbiet politiċi. Hemm min jipprova jagħmel xi ħaġa biex jipprovoka, biex iġib reazzjoni, biex jilagħba tal-vittma, biex jaħseb li jista' isir relevanti meta huwa irrelevanti. Id-deċiżjoni illi ninjoraw dak li kien għaddej ma kienx deċiżjoni faċli, però kienet deċiżjoni għaqlija, intelligenti, biżmien qed tindunaw li kienet l-aħjar deċiżjoni li ħaddimna moħħna u mhux qalbna, li ma tħanna fl-ebda nasba. Biżmien kif tinnutaw dawk li kellhom l-intenzjoni li jipprovokaw żvintaw qed jiżvintaw waħda waħda wieħed wieħed. Għaliex kemm seddum ta' radikolu. Kemm seddum tuħu ċertu azzjonijiet imbagħad meta ssaqsi n-nies lil min jappoġġaw fil-pajjiż is-sapport jikber dejjem fuq naħa waħda u jonqos fuq in-naħa l-oħra. Finalment ħbib tiegħi li jgħod fil-ħajja f'kull ma nagħmlu f'kull ma niddeċidu huwa r-riżultat finali. L-Ingliżi jgħidulu the ending result. Dak li jgħod mhux xi tkun għamilt qabel, xi riżultat tikseb fl-aħħar. U l-fatt li ttieħdet id-deċiżjoni li ttieħdet tal-injorament kienet id-deċiżjoni għaqlija. Għaliex finalment il-partit li intom tant tħobbu u l-inħobb jien, il-Partit Laburista, illum huwa forza tremenda fil-pajjiż. Forza tremenda. U dak li jgħod mhux it-tentu fiet, mhux il-batti bekki. Mhux li naqgħu għall-provokazzjonijiet. Imma xorta issa u nalaq hawnhekk fuq da suġġett. Hemm domanda interessanti li jien għandi kurżità dwarha fuq dal-famuż monument ta' qudiem il-gwerra. It-8 ta' Settembru ma tantx huwa l-bogħod, inqas minn xahar ieħor. U jekk niftakar tajjeb f'dik id-data jum il-Vitorja, l-awtoritajiet tal-pajjiż imorru hemmhekk sabiex ipoġġu il-kuruni tal-fjuri u jkun hemm iċ-ċerimonja li tfakkar l-avveniment ta' jum il-Vitorja. Għandi kurżità nkun naf x'se jiġri din is-sena fid-dawl tal-fatt li dal-monument huwa miksi, hekk għadu miksi ma nafx għadux miksi, b'dak li konna qegħdin nosservaw f'dal-aħħar ġimgħat u xhur. Għandi kurżità nkun naf se jiġri li hu żgur illi jiġri x'jiġri min se jiddeċiedi kif għamel fil-ġimgħat u x-xhur li għaddew, hekk se jagħmel ukoll fil-jiem li ġejjin, se jiddeċidi b'moħħu u mhux b'qalbu. Ibidel is-suġġett. Illum wara nofsinhar inħoss li għandi nifraħ lid-Deputat Prim Ministru Chris Fern. Mhux biss għas-suċċessi kbar li qed jagħmel fil-qasam tas-saħħa, mhux biss għal mod impeccabbli kif qed jaħdem, imma wkoll minħabba xi ħaġa li laqtitni ħafna propju dawn il-ġranet. Meta iddeċida, naf li kien ilu jaħdem dwarha, illi il-post fejn jipparkjaw il-karozzi tan-nies li jiffrekwentaw l-isptar Mater Dei, il-ħlas għalih jorħos. In-nies ikollhom spiża inqas biex jipparkjaw il-karozza tagħhom fil-parkeġġ tal-Mater Dei. Jien hawnhekk nerġa' nifraħ lill-Deputat Prim Ministru Chris Fern, illi issa ilu jieħu ħafna miżuri sabiex dejjem jaġevola lin-nies fid-diffikultà u hekk se jkompli jagħmel. Jiena ma tkellimx miegħu, nistqar, però inħoss li jaħseb bħali fuq dak li se ngħid issa. Jiena naħseb li wasal iż-żmien illi il-parkeġġ tal-Mater Dei għandu jkun bla ħlas. Nittama li mhux nixxokkja lid-Deputat Prim Ministru Chris Fern. Ma sa nispjega ruħi u naf li hu li għandu kuxjenza soċjali jaf x'se ngħid u jaf l-animu li bih se ngħidu.
Jekk jiena mmur is-sinema u rrid nidħol is-sinema allura f'post ta' divertiment. U hemm parkeġġ bil-ħlas, jagħmel sens li nħallas għal parkeġġ għax mort f'post ta' divertiment. Jekk mort nara logħba futbol u fejn sa nipparkja jitolbuni l-ħlas, jagħmel sens li nħallas għaliex mort f'post ta' divertiment. Jekk mort kunċert mużikali u se jitolbuni nħallas għal parkeġġ waqt li qed nattendi l-kunċert, jagħmel sens li nħallas għal parkeġġ għaliex naf li mort f'post ta' divertiment. Imma insiba stramba, stunata u ngħidha ċara. Mhix xieraq. Illi biex tmur l-isptar Mater Dei bil-karozza tiegħek trid tħallas biex tipparkja. Ma naqbilx magħha jien. Għaliex l-isptar Mater Dei huwa xi ħaġa essenzjali. Ħadd ma jieħu gost imur il-Mater Dei biex jiddeferti, min imur il-Mater Dei għal affarijiet serji, essenzjali, taħtieġa u xi kultant ta' ġest nobli. Għaliex ta' ġest nobli? Għaliex anke jekk jien m'għandix testijiet l-isptar, anke jekk jien m'iniex il-pazjent, il-fatt li però nakkumpanja lill-familjari tiegħi jew inżur il-marit fl-isptar Mater Dei f'mumenti ta' diffikultà huwa ġest nobli. Hija xi ħaġa essenzjali, hija xi ħaġa taħtieġa, mhijiex divertiment. U allura nħoss li wasal iż-żmien illi nikkonsidraw bis-serjetà li l-parkeġġ fl-isptar Mater Dei ikun bl-ħlas. Għaliex min imur il-Mater Dei ma jmurx b'kapriċċ, imur għal bżonn. Imur diġà jkollu ftit ta' attenzjoni jekk jinsertaw l-pazjent jew xi ħadd sejra t-testijiet jew ir-riżultati. Min imur għax għandu bżonn, ma marx kapriċċjożament. U allura wasal iż-żmien illi nafu li hemm il-flus fl-istorja biex tieħu ħsieb il-parkeġġ, eċċetera. Imma jiena ngħid issa qed indaħlu grazzi għall Gvern Laburista dawk il-miljuni tal-euro mill-programm ta' investiment ta' ċittadinanza b'investiment, miljuni ta' euro. Naf li parti sew minn dawk il-flus huma dedikati għal affarijiet soċjali, jiġifieri biex jiffinanzjaw affarijiet li permezz tagħhom ngħinu dejjem iktar lin-nies fil-bżonn, u ma naħsibx li tkun idea ħażina. Illi parti sostanzjali mill-flus diħlin minn hemmhekk miljuni ta' euro imorru biex jiffinanzjaw il-parkeġġ u forsi parkeġġ ieħor ġdid li jista' jsir fl-isptar Mater Dei fejn in-nies ikollhom il-libertà kollha biex jipparkjaw mingħajr ħtieġa li wieħed joħroġ il-flus mill-but. U l-flus inġibuhom propju minn dak li qed indaħlu minn post ieħor għalhekk dawk il-flus biex ngħinu n-nies. Ħassejt li l-lum wara nofsinhar Chris għandi ngħidlek dan kollu għaliex mhux biss nemmen fih, imma x'nafu kolli għax-xewqa tan-nies. U naħseb li inti bħala persuna li nafek mill-viċin li għandek kuxjenza soċjali kbira diġà minn konsulenta tfal konturi li għandek kuxjenza soċjali kbira, naf li anke ma tkellimniex forsi diġà qed taħdem lejn dik id-direzzjoni mingħajr metli. Nittama li nimxu lejn dik id-direzzjoni għaliex fil-fema tiegħi hekk huwa sewwa. L-Isptar Monte Carmeli, Chris ħankellmek ukoll daqsxejn fuq, forsi niġbidlek l-attenzjoni fuq l-Isptar Monte Carmeli fuq parti partikolari tiegħu. Ewwelet proset tax-xogħol qegħdin tagħmlu sabiex dan l-isptar mitluq għal 25 sena sħaħ minn gvernijiet tal-Partit Nazzjonalista, issa dal-isptar isir diċenti u mhux biss imma li jixraq lill-pazjenti tagħna. Però waslu li rapporti illi hemm kantin l-Isptar Monte Carmeli illi jbieħ diversi prodotti u ħafna mill-familjari tar-residenti li hemm hemmhekk qaluli li il-prezzijiet f'dal-kantin
huma daqsxejn għolja, speċjalment għal flus li jkollhom għad-dispożizzjoni tagħhom il-pazjenti li hemm hemmhekk. Il-familjari tuhom xi ammont ta' flus għandu jkun limitat u b'dawk il-flus jridu jixtru xi affarijiet li jixtiequ jixtru mill-kantin. Jidher li l-prezzijiet mhumiex prezzijiet ġusti għal flus li jkollhom dawn in-nies u naħseb li inti bħas-soltu se tiċċekkja anke fuq dan biex in-nies dejjem nevitawlhom dbatija żejda. Ħalli nitkellem issa dwar l-anzjani tagħna fid-djar tal-anzjani minn aspett differenti illum wara nofsinhar. Nafu li kien hemm dak ir-rapport ta' anzjan il der ritratt tiegħu imweġġa. Naf li hemm carer illi huwa jew hija sospiża minn fuq il-post tax-xogħol sakemm isiru l-investigazzjonijiet neċessarji. U allura inħossi li per prudenza m'għandix nesprimi ruħi fuq dal-każ partikolari sakemm l-investigazzjonijiet jistabilixxu il-fatti kollha kif ġraw. Però xtaqt nieħu l-opportunità ta' dal-inċident partikolari sabiex nagħmilha ċara. Jien għamilt 8 snin nieħu ħsieb lill-għażiż missieri. Kont f'djar tal-anzjani. Kelli 8 snin impenn, però fl-istess ħin 8 snin nosserva. U f'dak it-tip ta' impenn ikollok ħafna ħin tosserva x'jiġri eżattament. Issa m'għadux aktar żmien li jirrakkuntawli x'jiġri fid-djar tal-anzjani. Issa huwa żmien li jien nista' nitkellem jien direttament fuq esperjenza mhux ta' 6 xhur sena ta' 8 snin. Fej rajt kif jgħidu t-Taljani di tutti i kolori. Ġifieri rajt minn kollox. Jiena ikolli nistqar il-wara nofsinhar wara dak li kien rappurtat din il-ġimgħa illi il-carers li jieħdu ħsieb l-anzjani tagħna fil-maġġoranza kbira tagħhom huma nies serji tal-affarijiet tagħhom sensittivi, mhux kollha up to standard, mhux kollha kapaċi jagħmlu x-xogħol li qegħdin jagħmlu, mhux kollha jifmu r-responsabilitajiet li għandhom u nitkellem b'esperjenza diretta. Ħafna drabi ħafna mill-carers tagħna jitpoġġew responsabilità anzjani li jkollhom kundizzjonijiet partikolari li lanqas għandhom idea tagħhom. Immaġina ma jkollokx idea ta' dik il-kundizzjoni tal-anzjan li inti responsabbli minnu, għaseb wara kemm tista' tieħu ħsiebu sew. Ma dik xi ħaġa oħra. Li rrid ngħid il wara nofsinhar huwa illi hija realtà li ċertu carers, ċertu nies libsin l-uniformi ta' carers iva jabbużaw mill-anzjani tagħna. Mhux neċessarjament bħall-inċident li segwejna din il-ġimgħa, imma minn aspetti differenti. Jiena min jaf kemm il-darba osservaj dan kollu, min jaf kemm il-darba kellimthom direttament, ma kienx ikun direttament fuq missieri għax kienet tkun storja ta' barra minn hawn kieku ġrat lill-missieri, imma ġieli kien fuq ħadd ieħor. U jiena dejjem ħassejt illi anke mhux direttament familjari tiegħi, anzjan fidej responsabilità ta' nies irresponsabbli, insensittivi, xi kultant kattivi, jien kont inħoss li għandi intervjeni personalment u niġbed l-attenzjoni personalment li min ma kienx ikun qiegħed jitratta xira lil dawk l-anzjani. U hemm diversi metodi kif titratta ħażin l-anzjani tagħna, mhux neċessarjament bħall-inċident li rajna din il-ġimgħa li jiena ma nafx eżattament ġara għaddejja investigazzjoni dwaru. Imma hemm diversi modi oħra. Fej anzjani jew anzjana jistgħu jitolbu jxorbu u tinjorhom. Fej tmexxihom u tista' kważi timbuttom flok tmexxihom huwa abbuż, huwa imprudenza. Fej tmur taħsilhom u flok tieħu pereżempju fix-xitwa l-ilma sħun tieħu l-ilma kiesaħ huwa abbuż. Fej tippreżentalhom l-ikel
u ma taħux in konsiderazzjoni it-temperatura tal-ikel li ġifir tijulhom jaħraq nar, speċjalment nies li ma jistawx jikkomunikaw lura u abbuż. Insomma, hemm diversi li nista' nikteb ktib dwarhom. Għax għextom, għax ġbit l-attenzjoni dwarhom, għax rajthom bajnejja, mhux jirrapportawhom li. Allora għalfejn qed ngħidha kollu l wara nofsinhar. Għaliex iva hija realtà li xuħud ma jixirqlhomx jidħlu mill-bib il-ġewwa biex jieħdu ħsieb l-anzjani. Waqt li l-maġġoranza kbira jagħmlu xogħol imprezzabbli u xogħol diffiċli. Però għalhekk il-ħtieġa ta' spezzjonijiet bla waqfien 24 siegħa kuljum f'kull ħin tal-ġurnata fid-djar tal-anzjani. Sabiex nassiguraw illi l-anzjani tagħna jkunu stmati kif jixraq. Tinsew xettu nibqa' nsostni l wara nofsinhar, l-anzjani tagħna huma il-mimmi tajnejja, aħna l-koll midjun illejhom, huma bnew il-pajjiż tagħna, nies b'valuri kbar. Għandna dover li niddefenduhom. U naħseb li wasal ukoll iż-żmien li l-kameras jinfrixu iktar fid-djar tal-anzjani biex jirreġistraw tali abbużi li jistgħu jiġru. Ħassejt li l wara nofsinhar għandi nitkellem dwar dan għaliex ħassejt li huwa xieraq illi l-affarijiet nibdew nagħmilhom iktar ċari. U ma jdumx ma jasal anqas dak iż-żmien fejn kun iktar ċar fuq l-esperjenzi tiegħi ta' 8 snin sħaħ, ta' x'osservajt u m'osservajtx u l-affarijiet nibda nesponihom fil-pubbliku. Issa għadda żmien biżżejjed, stennejt biżżejjed sabiex inżomm lura milli nesprimi ruħi fil-pubbliku dwar dak li jiena esperjenzajt. U ma jdumx ma jiġi żmien li nibda nsemmi anka bisimhom l-istituzzjonijiet li fil-fema tiegħi jixraq spezzjonijiet serji fuqhom għaliex l-esperjenzi tiegħi ma kinux daqstant sbieħ. Ejja nkunu viġilanti fuq dawn in-nies għaliex l-anzjani tagħna bħalma ngħid dejjem jixirqilhom l-aqwa u l-aħjar. U ħbib tiegħi anzjani hekk qed tisimgħuni bħalissa minni serħu raskom, għandkom l-aqwa difensur. Dil-ġimgħa dal-erba' li għaddew kont qiegħed raħal ġdid. Inżur 13 familja wara nofsinhar li ma laħħaqx inżur nhar il-ġimgħa li għaddiet. U lejn tmiem l-eżerċizzju ħassejt li għandi nagħmel żjara lill-eks Ministru tas-Saħħa tabib Ċensu Muran, is-simpatiku Ċensu Muran. Nistqarmakom illum wara nofsinhar illi ħassejtni vera privileġġjat li niltaqa' ma' raġel tant u tant simpatiku bħal huwa it-tabib Muran. Nassigurakom li huwa akkurat tajjeb ħafna, jieħdu ħsibu ħafna l-familjari tiegħu, imdawwar bil-familjari kontinwament, kellimtu u rejtu ritratti tal-passat, ħafna gost josserva il-Perit Mintoff, il-Freddy Mikallef, il-Joe Mikallef Staffraġ, il-Patrick Holland, qatt norihomlu apposta. Tkellimna u verament kienet esperjenza sabiħa lija li nerġa' nara t-tabib Muran. Nawguralu s-saħħa u jalla l-politiċi anke dawk ta' żmienna jimxu fuq l-eżempju tiegħu. Persuna simpatika l-aħħar illi ħafna nies li esperjenzawh mhux mill-aspett ta' politika, imma mill-aspett uman ta' tabib. Jgħidulek tant kellu għatandu karattru sabiħ it-tabib Muran, illi kont murandu b'xi problema fiżika u l-mod kif kien jilqek l-atteġġament tiegħu lejk meta tirrakkuntalu l-problema li kellek kien ikun tali dak l-atteġġament illi nofs l-uġieħ li kien ikollok kien jisparixxi. Għaliex l-atteġġament huwa importanti ta' kif tilqa' persuna, ta' kif tkellima, kif turija l-qed tagħti kasa, nofs l-uġieħ jisparixxi. It-tabib Muran kellu daw il-kapaċitajiet. U naf li daw il-kapaċitajiet iktar tard it-trasmettihom f'żewġ filjozzi tiegħu li ħarġu wkoll fuq il-linja medika tiegħu. Min huma? Il-mibki iżda qatt minsi it-tabib Karl Kirkop u l-ħabib tagħna llum ukoll li tgħallem taħt it-tmexxija ta' Dr. Muran il huwa deputat laburista, il-bravu tabib Silvio Grixti. It-tnejn ħarġu minn taħt idejh, it-tnejn kienu għadhom ta' servizz tabib Grixti llum il-ġurnata għall-pazjent tagħna, jagħtu każ umani fuq kollox,
U naħseb dan huwa r-riżultat mhux biss tal-karattru tagħhom, imma wkoll huwa r-riżultat ta' dak li talmu mit-tabib Ċensu Mowran. Insellimlek ċens, nawguralek is-saħħa dejjem. Illum wara nofsinhar xtaqt ukoll nifraħ għax naf li qed jaħdem f'direzzjoni tajba ħafna lis-Segretarju Parlamentari Clint Camilleri, l-ħabib tagħna l-Awċi Clint Camilleri, li kif tafu kif dejjem ngħidilkom in-nannu tiegħu huwa s-soldat tal-azzar Angelo Camilleri l-Bedeq. Dil-ġimgħa mhux se nidħol fil-mertu tal-każ għalissa. Dil-ġimgħa rajna xeni fit-toroq Maltin ta' żwiemel, povri żwiemel, fis-sitwazzjoni li rajnihom fiha. Jiena mhux se nelabora ħafna, se ngħid żewġ affarijiet biss. Naf li s-Segretarju Parlamentari Clint Camilleri determinat li jbiddel il-liġijiet kif inhuma llum ta' kif joperaw il-karozzini f'pajjiżna. Li se ngħid ħaġa sempliċi ħafna u tinftiem. Jekk ix-xemx hija ħażina għalija bħala persuna umana, jekk id-Dipartiment tas-Saħħa l-ħin kollu jappellanna biex fl-eqqel ta' temperaturi għolin tax-xemx u maħżien għalina speċjalment fil-ħinijiet ta' bejn il-11 ta' filgħodu u l-4 ta' wara nofsinhar, żiemel huwa kreatura, huwa xi ħaġa umana, u jekk inħossni ħażin jien u intom iħossu ħażin wkoll. Speċjalment fid-dbatija kbira li narawhom għaddejjin minna fit-toroq Maltin, fit-telat, immaġinaw f'temperaturi ta' barra minn hawn. Wasal iż-żmien il-raffajt isiru bis-serjetà u naqtaw għadi li għax annimal għax m'għandux vuċi kulħadd jagħmel li jrid bih. Irid jispiċċa dak iż-żmien, irid jispiċċa. U se jispiċċa. U se jispiċċa. U nafx qed ngħid, se jispiċċa. Sa dan it-tant jien naħseb ukoll fil-kuċċiera. Fin-nies li l-għajxin tagħhom ġej minn hemmhekk. U jekk pereżempju ma nafx se jiġri, imma jekk pereżempju se jkun hemm ħin f'ċertu staġuni li mhux se jkun permessibbli li dan is-servizz jopera, jien ngħid illi b'rispett lejn daw il-povri kreaturi daw in-nies nafu li se jitilfu l-flus. U għandna nikkonsidraw illi daw in-nies naraw kif naġevolawhom biex dak li jitilfu ntulhom. Namlu dak li hemm bżonn biex ma narawx kreaturi jbatu li hemm bżonn. Ma nġibu skużi ta' flus. Jekk hemm bżonn naħsbu f'daw in-nies ukoll. Għax wara kollox dawn għandhom l-għajxin tagħhom ukoll fin-nofs u l-familji tagħhom. Irridu nibbilanċjaw, irridu naħsbu f'kulħadd mhux billi nagħmlu statement u qisu ma ġara xejn. Irridu nħallsu lejn il-konsegwenza ta' kollox. Però l-ewwel qabel kollox iva. Li daw il-kreaturi li jħossu bħali u bħalek irridu nibżaw għalihom, nipproteġuhom għaliex huma xi ħaġa li tħoss bħalma nħoss jien. Id-differenza hija waħda biss. Li jiena kien ħossi sħana u ma rridx ngħaddim is-sħana għandi l-għażla niddeċiedi illi mur fl-air condition. Dak il-povru żiemel m'għandu l-ebda għażla, la vuċi u laqqas għażla. U neqafaw għalissa. Proset kien tibqa' għaddej fil-ħidma l-qbad ħalli din l-istorja insibula tarfa wkoll. Il-programm tiegħi xtaqt inkellem xejn il-Clint Bajjada l wara nofsinhar pubblikament. L-ewwel qed nagħmilha ċara illi tlieta min-nies li speċjalment f'dan l-aħħar snin verament enuni biex dan il-programm intellaw kif intellaw huma il-kap tal-programmi radju ta' One, Clint Bajjada, grazzi immens Clint tal-paċenzja li tuħu bija u ta' kemm tikkopera miegħi. Grazzi minn qalbi lil Marisa D'Amato li min jaf kemm ħadet paċenzja bija anke dwar dan il-programm tipprepara li affarijiet. Ma noqgħodx ngħid kollox jien imma labet parti importanti biex dan il-programm jitla, Marisa D'Amato nselbilha minn hawnhekk. U nirringrazzja wkoll persuna li mhux neċessarjament tafu. ċertu Patrick Camilleri miż-Żejtun, illi jieħu paċenzja kbira bija mhux biss dal-programm anke tal-ħamis filgħaxija jipprepara li klips u mużika u mhux biss jippreparahom, sabiħa hija li jippreparahom bi stil, bi professjonalità li verament kif jgħid il-Malti jissodisfani bil-kbir.
Daw it-tlieta min-nies huma tlieta min-nies li jenuni ħafna u għadhom jenuni biex dal-programm jitla kif jitla. Però illum wara nofsinhar xtaqt ngħid il-Clint. Illi issa għajjejt jien niltaqa' ma' nies jgħiduli li jridu r-repetizzjoni ta' dan il-programm. Jiena personalment m'għandix interess, fis-sens li jiena m'għandix bżonn popolarità, min issa nikkontest elezzjonijiet, m'għandix bżonn il-vuċi tiegħi tinstema' iktar minn darba fil-ġimgħa għal raġunijiet ta' voti għax jiena m'iniex interessat f'dak ir-rigward. Ma n-nies jien niltaqa' man-nies il-ħin kollu ħadhom xebaw xejduli iridu ripetizzjoni tal-programm tal-ġimgħa wara nofsinhar. U naf li t-tweġiba dejjem tkun dan il-programm issibu x'kien trid on demand, eċetera, eċetera. Jien hekk nirrispondi wkoll. Imma mhux sodisfatt in-nies li tweġiba. Nkun ċert jien minn dak li qed nara bajnejja. Ħafna nies jgħidu li jiena ma nużax computer, ma jinteressanix, jiena repetizzjoni rrid. Jien anzjan, jien ma fadalliżmi noqgħod nuża l-computer nfittex on demand. Kien tħu paċenzja ra jirnexxilek x'issib soluzzjoni għal dil problema. Għaliex il-ħin kollu jgħiduli. U daw in-nies għandna dover li nisimgħuhom u nagħtu każhom. L-on demand mhux biżżejjed biex jissodisfhom jekk kapaċi solvi dil problema wkoll ninżalek il-kappelli. Ħalli nitkellmu issa dwar is-surveys. Surveys huma fejn isir stħarriġ tal-opinjoni pubblika fejn in-nies isaqsuhom x'jaħsbu f'dak il-mument f'dal każ fuq politika, fuq il-mexxejja, fuq il-partiti li min jappoġġaw il min ma jappoġġawx. Is-surveys insomma li għatu r-riżultati ħanamlu ċara. Aħna tal-Partit Laburista in-numri tas-surveys inħarsu lejhom, però saqajna mal-arta l-ebda survey mhu se jgħidilna strieħ iktar milli suppost. Nibqgħu għaddejjin bil-ħidma, jien nibqa' għaddej bil-ħidma personalment. Sħabi l-istess. Jien nhar il-ġimgħa ma nkunx hawn mhux fuq għażla tiegħi. Hija deċiżjoni tal-partit li nagħtu break lil programmi politiċi fil-ġimgħa ta' Santa Marija u ovvjament jiena nimxi ma' dik id-direzzjoni. Kieku kienet għażla tiegħi anke l-ġimgħa niġiegħu għaliex nemmen li l-ħidma u s-servizz irridu jibqgħu għaddejjin. Imma is-surveys ituk ritratt tas-sitwazzjoni huma indikattivi, però aħna saqajna mal-art. Aħna nibqgħu naħdmu daqs li kieku ma kien hemm l-ebda survey, ma kien hemm l-ebda numri jindikawna xi ħaġa. U jien nitkellmu ċar. Ma tistax lanqas tissottovaluta s-surveys, jiġifieri ma tagħtix każhom. Għaliex jekk nieħdu l-aħħar żewġ elezzjonijiet, żewġ surveys kienu preċiżi fir-riżultat tal-elezzjoni, mhux marru ftit żmien ta' preċiżi. Jekk nieħdu l-elezzjoni tas-sena 2013 fejn il-Partit Laburista rebaħ b'maġġoranza enormi ta' 36,000 vot, is-survey ta' ġimgħa qabel tal-Gazzetta Malta Today kien preċiż fil-previżjoni tiegħu hekk qal li se jerbaħ il-Partit Laburista u hekk rebaħ. Fl-elezzjoni ta' sena ilu fl-2017 fejn il-Partit Laburista kabbar il-maġġoranza tiegħu, fejn minn 36,000 tlajna għal 40,000, survey ta' ġimgħa qabel tal-ħabib tagħna l-bravu Vincent Marmara tal-Gazzetta Torċa kien preċiż hekk qalda il-Labour Party se jirbaħ b'40,000. U hekk rebaħ Labour Party b'40,000 mela s-surveys huma ritratt serju tas-sitwazzjoni. Ma jistax ikun kombinazzjoni di ritratt serju tas-sitwazzjoni, però ma jfissirx li għax hemm in-numri favur tagħna aħna daw se jagħmlu bina, aħna l-ħidma tagħna ma taqafx, jien ma taqafx il-ħidma tiegħi nibqa' għaddej daqs li kieku qatt ma ħareġ survey u s-sabiħa hija di li aħna niltaqgħu man-nies u mmorru għand in-nies u disponibbli għan-nies il-ħin kollu meta għandna dal-maġġoranzi favur tagħna. U ħadd ieħor għandu dal-maġġoranzi kontra tiegħu laqqas jibda f'da x-xogħol li qegħdin nagħmlu aħna għax hemm is-sabiħa u dik hija l-umiltà tagħna bħala Partit Laburista li aħna viċin in-nies kif tgħidilkom għandna bonet, daqs li kieku qegħdin fl-oppożizzjoni, daqs li kieku qegħdin minn taħt, daqs li kieku rridu nirkupraw xi distakk kbir kontra tagħna. Dik id-differenza. Pereżempju l-aħħar survey tal-ħadd li għadda kien jitkellem ċar. 94,000 vot maġġoranza għal Partit Laburista bla preċedent.
94,000 vot, maġġoranza. Għalina ma jfisser xejn. Daqs li kieku ma kienx hemm dan in-numru. Aħna nibqgħu għaddejjin bil-ħidma tagħna daqs li kieku qatt ma jeżista dan is-survey, imma tajjeb li wieħed issa jirrifletti ftit dwar ċertu numri li ħarġu minn dan is-survey. Issimgħu ftit. Minn dan is-survey jirriżulta illi 16% ta' dawk li vvutaw Partit Nazzjonalista fl-aħħar elezzjoni illum jgħidulek li jivvutaw lil Joseph Muscat hekk issir elezzjoni llum, 16%. 34% biss ta' dawk li votaw Partit Nazzjonalista is-sena li għaddiet għandhom fiduċja fil-kap tagħhom delija. 34% biss. Immaġinak tkun kap ta' partit ġdid, suppost bla passat, isir survey u 34% biss ta' dawk li appoġġaw il dak il-partit li vvutawlu sa' sena ilu jgħidu li appoġġaw il-lider preżenti. U bad biex ma ngħidilkomx li jekk tħares li n-nisa li l-irġiel, kull tip ta' età f'kull żona tal-pajjiż, il-maġġoranza kbira hija favur il-Partit Laburista. Għawdex li semmejtilkom aktar qabel. Illum il-Partit Laburista għandu appoġġ ta' 54.1%, il-Partit Nazzjonalista 25.7%. Iktar mid-doppju f'Għawdex, iktar mid-doppju, grazzi għax-xogħol li qegħdin jagħmlu Justin Caruana, Anton Refalo, Clint Camilleri, Giusa Cassar, insomma tim kollu Għawċi li kontinwament viċin in-nies. Bad is-sabiħa din dik li kienet sa tinħaq Borma u qalet il-Godfrey biex imur jitfiha, inħares li s-survey u nara dal-Partit Demokratiku fejn qiegħed fis-survey, laqas jeżisti, laqas jidħol fis-survey, għax meta fis-surveys in-nies ma jindikawlekx l-isem ta' dak il-partit jew tal-mexxejja tiegħu, laqas jidħol fis-survey ineżistenti, qisu ma jeżistix. U għalhekk il-Marlin ngħidilha ibqa' kompli sejra bil-borom u mhux bil-borom u tinħaraqlek u ma tinħaraqlekx għaliex ir-riżultat naħseb il-ħadd li għadda rajtu inti wkoll. Xtaqt ukoll illum wara nofsinhar nifraħ lill-Prim Ministru, lis-Segretarju Parlamentari Rodri Galdes illi għamlu għażla fil-fema tiegħi sinifikattiva ħafna fl-għażla tal-kap eżekuttiv tal-Awtorità ta' Djar. Il-housing nafu li hija problema kbira, Gvern Laburista huwa impenjatissimu fuq dil problema soċjali kbira, se jerġa' jkun Gvern Laburista ieħor din id-darba ta' Joseph Muscat bħalma kien ta' Don Mintoff fil-passat illi jindirizza bis-serjetà din il-problema ta' housing, però ħbib tiegħi l-ikbar prova li Gvern Laburista huwa determinat li din il-problema jindirizza bis-serjetà huwa preċiżament il-ħatra tas Sur Leonid Mackay bħala kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar. Leonid Mackay li kif tafu sa ftit tal-ġimgħat ilu kien direttur tal-Caritas, bridem li għamel ġid kbir, bridem li huwa sensittiv ħafna l-problemi tan-nies, bridem li tant u tant ta' kontribut għal persuni fil-bżonn, illum huwa unur għal pajjiż li jinsab jokkupa l-kariga ta' kap eżekuttiv tal-Awtorità ta' Djar. Awguri Leonid, konvintissimu li ħatra tiegħek hija indikazzjoni ċara tal-impenn kbir tal-Partit Laburista fil-Gvern li anke jindirizza din il-problema. Ħalli issa qabel ngħaddu biex nibdew naħsbu ħalli nagħlqu l-programm nitkellmu dwar xi ħaġa serjissima ħafna. U attenti issa iktar mis-soltu. Il-moħħ wara il-gidba ta' igrant tal-malafami tal-kalunji fil-konfront tal-Prim Ministru s-Sinjura tiegħu u tfal tiegħu. U għal-moħħ wara l-qtil id-delit makabru ta' dik li delija kien isejħilha biċċa blogger. Il-ħabib kbir tiegħi Mario Fafa filim li għaddew bl-aktar mod serju bħas-soltu analizza din is-sitwazzjoni. U għalhekk nitlob attenzjoni massima min-naħa tagħkom sabiex tifhmu l-argumentazzjoni li ġejja. Mhux se nitkellem fuq l-inkwitu l-ġlied intern li hemm fil-Partit Nazzjonalista. Lanqas fuq il-qasmiet li l-hom jifnu lil dan il-partit sa mitħabbira ta' riżultat tal-elezzjoni ta' Ġunju 2017. Dan huma ovvi biex jarhom kulħadd.
Dan huwa konfermat minn nazzjonalisti ġenwini stess li qed iħossuhom tassew skomdi jgħidu li huma nazzjonalisti jew li b'xi mod jappartjenu lejn dan il-partit. Illum xtaqt nagħmel mistoqsija li ġiet f'moħħi appena tħabbar ir-riżultat tal-inkjesta mill-Maġistrat Aron Buġejja. L-esodu tal-inkjesta kien ċar. Il-Prim Ministru Joseph Muscat u s-Sinjura tiegħu Michelle ma kellhom l-ebda rabta b'xi mod jew ieħor ma' kumpaniji fil-Panama, partikolarment dwar il-kumpanija Igrant. Mhux biss, imma wkoll ikkonfermatu ċ-ċertifikat li ma kienu għaddew l-ebda flus mill-Azerbajġan f'kontijiet bankarji tagħhom jew ta' esponenti ieħor tal-gvern. Imma qabel impoġġi id-domanda irid nagħmel analiżi qasira ta' x'wassal biex illum wasanna saw. Biex għandna riżultat ta' inkjesta maġisterjali li tefet lil Partit Nazzjonalista f'baħar tankwiet u li jiżda wkoll saħħet aktar minn qatt qabel lil Joseph Muscat, il-Gvern u l-partit li jmexxi. Il-bidu ta' din l-inkjesta kien wara li Joseph Muscat innifsu talab li hu stess jitpoġġa taħt investigazzjoni. Dan wara li f'April tas-sena 2017 dik li għal-delija kienet biċċa blogger qalet li għandha provi li t-tielet kumpanija li semmit fil-Panama Papers kienet b'xi mod relatata ma' membri tal-familja tal-Prim Ministru. Appena sija wara li ħarġet l-aħbar, il-Prim Ministru talab li ssir inkjesta. B'kuntrast għal-delija li dam aktar minn nofs ta' nar ma tar reazzjoni tiegħu għar-riżultat tagħha. Dik li delija sejħilha biċċa blogger kienet qalet li għandha dokumenti li jippruvaw dak li kienet qed tgħid. Mhux biss, imma anke fix-xhieda tagħha l-ewwel qalet li daw ġew preżentati lill-Maġistrat. Imbagħad kien Pier Portelli li l-biraħajtu l-Pulizija li ftaħar li għamel dan. Pier Portelli għandu ħafna xi wieġeb u li ttama li l-bieraħ beda jwieġeb lill-Pulizija. Pier Portelli qal li kien l-unika wieħed li ra dawn id-dokumenti u kien pront ma jippreżenta koppja tagħhom wara li bat għalih il-Maġistrat inkwirenti. Imma Pier Portelli naqas milli verifika l-awtentiċità ta' dawn id-dokumenti u għaldaqstant għandu huwa wkoll jerfa' r-responsabilità ta' dak li qal u għamel. Fin-nuqqas ta' dan, Pier Portelli ikompli jikkonferma kemm ma jixraqlux jissejjaħ ġurnalist u jkun jaqbillu jibqa' fil-linja tad-drama li hu u martu jaħdmu flimkien. U d-domanda hawn hija ovvja. Għalfejn delija iddefenda lil Portelli. X'jista' jkun jaf dwaru? Kellna wkoll il-Busuttil li bbaża l-politika tiegħu fuq dik li delija sejħilha biċċa blogger. In-narrattiva politika tiegħu kienet tali li ġiel lin-nies jagħmluh. Dan minkejja li hu wkoll kien jaf li m'hemm l-ebda prova konkreta u kollox huwa bbażat fuq marra barranija li wara r-riżultat li hija giddieba u lanqas l-ambaxxata tagħha stess memnita għax kieku emnita l-istess ambaxxata kienet tippubblika d-dokumenti hija stess kieku kienet ċerta li kienu ġenwini u kienu dokumenti ta' veru. Daħluh u ħalla li min daħlu fil-ħajr Busuttil. Dan b'erq għax irid isir Prim Ministru akkosta kollox. Ċentrali fil-każ kollu kienu l-allegazzjonijiet u dokumenti falsifikati li ppreżentat Efimova biex timmonta akkużi serji fuq il-Prim Ministru. Allegazzjonijiet li l-bravu David Casa tgħid kemm perreġ mal-erbatirjaħ tad-dinja biex bħal kap tiegħu ippruvaw b'kull mod iħammġu isem il-Prim Ministru Malti u l-pajjiż tagħna. Dawn użaw fondi Ewropej sabiex jiddefendu lil din il-mara giddieba Russa li ridet biss tagħmel ħsara lil pajjiżna. L-argument kollu hawn huwa sempliċi. Min ivvinta u għamel il-manuvri kollha biex ħareġ din il-gidba ħaż briga mhux ħażin. Tant li għal-bidu li xandret, ħafna kienu dawk li jemnu dak li kien rapportat. Il-mod kif il-medja nazzjonalista kienet taf se jiġri minn qabel u kienet assa għal kull manuvra li dawk b'konnessjoni ma' dik l-istorja kienu se jagħmlu, ituk x'tifhem
li daw kienu informati sew minn min ivvinta din il-kalunja. Mhux biss, imma l-moħħ wara din il-kalunja u dawk li għaddew l-informazzjoni lil dik li d-Delija kien sejħilha biċċa blogger, tant ħadmu kollox bit-silla li kienu konvinti li din se tiġi emnuta b'mod li tpoġġi l-Prim Ministru taħt pressjoni u jkollu jirriżenja. Kienu konvinti wkoll li jekk din l-informazzjoni kienet se tiġi investigata, ir-riżultat kellu jkun ovvju li Joseph Muscat u s-sinjura tiegħu kienu ħatja kif allegat minnhom. Kieku ma kienx hekk, kieku ma kienux se jieħdu riskju bħal dan. Nasal biex ngħid li daw il-persuni setgħu kellhom konvinzjoni wkoll li anke jekk kellha ssir inkjesta din se tiġi fit-tmiem tagħha f'qasir żmien għaliex id-dokumenti li huma ffalsifikaw kienu skjaċċanti tant li wieħed ma kellux idum biex jasal għal konklużjonijiet li ridu huma. M'għandix dubju li dik li Delija sejħilha biċċa blogger b'xi mod jew ieħor kienet taf min kienu daw in-nies il-moħħ wara din il-kalunja kollha. B'xi mod jew ieħor ħadd ma jneħħili minn moħħi li daw kellhom kuntatt f'waqt jew ieħor. Żgur li dik li Delija sejħilha biċċa blogger ma rċivitx email anonima u qabdet u pubblikata. Mela fl-opinjoni tagħna kuntatt bil-fors kien hemm u dan il-kuntatt jista' jkun mistur fil-laptop moħbi fil-laptop li baqa' qatt ma wasal għand il-Pulizija Maltija. Kontra kull mistenni u kontra x-xewqa ta' ħafna, Joseph Muscat ma stennix l-inkjesta titlesta u malajr qabad u sejjaħ elezzjoni sabiex ineħħi l-inċertezza li nies perikolużi bħal Busuttil ridu jitfgħu fiha lil pajjiż u r-riżultat insomma jafu kulħadd. Il-poplu m'emminx la lil Busuttil u lanqas lil dik li Delija sejħilha biċċa blogger. Ifisser ukoll illi bil-mossa tal-Prim Ministru kien hemm ċertezza morali li la hu u lanqas il-familja tiegħu ma kienu involuti f'din l-istorja kif allegat. Immaġinaw biss. X'kien jibqa' mill-Prim Ministru Joseph Muscat kieku llum għandna riżultat ta' inkjesta li jgħid iswed fuq l-abjad li l-kumpanija kienet tiegħu jew ta' xi membru tal-familja tiegħu. Immaġinaw. Kieku Joseph Muscat kien jaf li hu hekk, qatt ma kien se jibqa' jinsisti li jirriżenja jekk ikun hemm imqar nitfa' dubju ta' ħiel li l-allegazzjonijiet huma vera. Qatt ma kien se jmur għal elezzjoni ġenerali u jaf li fi ftit xhur wara se jkollu jirriżenja. B'riżultat ta' dan ir-raġunament hawn wieħed jidħollu suspett leġittimu u issa attenti. Mela, kellek xenarju li l-fatt li l-inkjesta sa 5 xhur wara l-inbdiet kienet għadha mhux konkluża seta' jfisser li allura l-pjan ta' min kien wara l-allegazzjoni tul ħadma kontra l-Prim Ministru ma kienx se jirnexxi kif pjanat. Kellek xenarju li l-poplu m'emminx l-allegazzjoni u bil-vot tiegħu wera biċ-ċar li qed jemmen lil Joseph Muscat. Kellek xenarju fejn possibilment l-inkjesta se tagħti riżultati ferm differenti minn dak mixtieq. Kien hemm biża' f'min qajjem u ħadem din il-kalunja li jisfuma kollox duħħan u jekk inqabad ikollu jirrispondi ta' emilu fuq bażi kriminali b'ċans tajjeb li jagħmel ftit snin mhux ħażin ġewwa l-ħabs. Kellek każ fejn dawk involuti jiġu mistmerra tul ħajjithom kollha minn kulħadd għal att kodart bħal dan. U allura setgħu kienu l-konsegwenzi ta' dan kollu. Seta' kien il-każ illi b'riżultat ta' inkjesta bħal dak li għandna qudiemna llum. Dik li Delija sejħilha biċċa blogger setet kienet l-unika persuna li tkun taf min kien wara l-falsifikazzjoni tad-dokumenti li rritfgħu lill-Prim Ministru ħabs. Seta' kien il-każ li dik li Delija sejħilha biċċa blogger kienet tinduna u tirrealizza li kienet ġiet użata u belet il-lixka u bir-riżultat tal-inkjesta titlef kull kredibilità li seta' kellha. Seta' kien il-każ li jekk inkixef min kien wara dan l-ikbar skandlu politika f'pajjiżna. Dan kien iwassal biex ħatta persuni fil-ħajja pubblika f'pajjiżna setgħu jsiru irrilevanti jew addirittura joħroġ li kienu kompliċi f'din il-kalunja kontra l-Prim Ministru. Seta' allura dan kollu wkoll iwassal biex f'ċirkostanzi bħal daw li qegħdin nitkellmu dwarhom
dik li dalija sejħela biċċa blogger tikxef lil dik il-persuna jew persuni li għaddewla din l-istorja insomma dawk id-dokumenti folots. U jekk dan huwa l-każ, kemm huwa leġittimu l-ħsieb jew suspett li forsi l-istess moħħ li kien hemm wara l-kalunja kontra l-Prim Ministru u l-familja tiegħu kien l-istess moħħ wara l-qtil ta' dik li dalija sejħela biċċa blogger. B'dan ir-raġunament, argument bħal dan huwa plawsibbli u fuq kollox leġittimu bħal huwa wkoll loġiku. Aħej ma ninsewx. Il-qtil ta' dik li dalija sejħela biċċa blogger seħħ attenti, seħħ f'nofs dell-inkjesta u f'mument fejn kienu għadhom qegħdin jinġabru l-provi u jinstamaw ix-xhieda. Kien hemm imbeża li forsi x-xhieda ikkunu konfliġenti jew inkella jissemmew xi ismijiet. Ċertament m'għandix risposta għal dawn il-mistoqsijiet. Imma bl-istess mod illi ħaddieħor b'mod infami implika lill-Prim Ministru fil-qtil tommu bla ebda bażi ta' raġunament, naħseb li l-poplu wkoll għandu dritt ifassal il-ħsibijiet u jqanqal domandi bħal dawk li qegħdin nagħmlu illum wara nofsinhar. Għax hekk din tista' tkun linja ta' ħsieb, allura s-sem ta' Busuttil f'dan kollu huwa ferm aktar mill-lider għaliex personalment ma nemminx li Busuttil ma verifikax is-sors ta' dan kollu. Jekk għamel hekk tassew jistħoqlu jsejjaħ beżżieħ u fidil politikament għaliex anke hu ikun ħalla li min jużah biex jasal għal finijiet moqżiża tiegħu. Fil-fatt Busuttil illum huwa politiku fallut u giddib bil-provi. Dan jafu kulħadd illum. Però s'issa min kien wara din il-kalunja għadu mistur. U l-prezz tal-gidba tiegħu ħallas għaliha ħadd ieħor u mhux hu. Għalhekk nagħlqu u nistaqsu. Min jaf? Jekk il-moħħ wara l-kalunja tal-kumpanija Igrant u mhux ukoll l-istess moħħ wara l-qtil ta' dik li dalija sejħla biċċa blogger. Fidejkom il-konklużjoni. Il-lejla se nkun magħkom bir-żabbuġa ħalt il-kop li mqabba ħallu għal Erendi Ħalsafi u ż-Żurrieq diġanna numru ta' familji li jistidnuna d-dar tagħhom hekk se nagħmlu bejn 3 u 8 tal-lejla, dawk li ma laħqux sa 8 tal-lejla inżuruhom nhar-l-erba' bejn it-3 u l-5 ta' wara nofsinhar. Dejjem iltaqgħu man-nies biex naraw x'għandhom bżonn u fejn nistgħu ngħinuhom għax aħna saqajna mal-art anke jekk is-surveys jgħidu 94,000 maġġoranza l-Partit Laburista. Nhar it-tlieta nkunu Għawdex nagħmlu l-istess ħaġa bejn 3 u l-5 fiċ-ċentru tal-Partit ir-Rabat Għawdex, imbagħad bejn 6 u 8 żjarat fid-djar tal-Awċin. Bħallum ġimgħa 17 ta' Wissu se nkun qed inżur residenti li jqogħdu fil-lokalità ta' Ħalqormi u s-Siġġiewi. Dawk li huma interessati li nżuruhom jistgħu jċemplu fuq il-numru taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista l-Ħamrun jiġifieri 21249900. 21249900. Dak huwa in-numru tat-telefon tagħna fejn tistgħu taqbduna sabiex tindikaw l-interess tagħkom. Jien ngħidilkom grazzi li segwejtuni, tinsewx nerġa' nkun magħkom nhar il-ġimgħa mhux li ġej imma l-ġimgħa ta' wara l-ġimgħa li ġej nkunu daqsxejn free mix-xogħol fuq ir-radju, il-ġimgħa ta' wara nerġgħu nkunu magħkom. Nawguralkom il-weekend tajjeb. Ħassoltu ngħid li l-Aziz Missieri nħobbu minn qalbi u dejjem niftakar fih. U se nagħlaq il-programm proprju b'dak li wedkom li se nagħmel fil-bidu. Is-signature tune tal-programm Soleado ta' Daniel Santa Cruz Ensemble għaliex hija mużika li nisimgħu fil-bidu tal-programm bl-interruzzjonijiet tiegħi illum nisimgħuha kollha bla interruzzjoni. Niltaqgħu 15 oħra.